Studju li l-Gvern Nazzjonalista kien ikkummissjona lill-kumpanija KPMG wera biċ-ċar kif il-Gvern preċedenti kien jaf li bejn l-10 ta' filgħaxija u nofs il-lejl ma kienx vijabbli il-proposta ta' night tariff. Dan l-istess studju wera li tariffa mraħsa bil-lejl ftit li xejn kienet se tkun ta' benefiċċju għall-konsumaturi. Żvela dan il-Ministru għall-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ħadd filgħodu fejn semma li fi 17 ta' Jannar ta' din is-sena intbagħtet email mid-direttur tal-KPMG Malta lil kap tas-Segretarjat tal-Ministeru tal-Finanzi li dak iż-żmien il-Ministru kien Tonio Fenek. Li ma qalunniex però il-parir x'kien tal-KPMG f'dan l-email. F'din l-email qalulhom il-KPMG lill-Gvern. I also wish to point out that the time of use tariff, as indicated for the period between 10 p.m. and midnight, is characterized by a high demand with a relatively high interconnection cost. Li jtgħidulhom huwa li bejn l-10 u nofs il-lejl l-ispiża biex iġġib l-elettriku minn barra kienet se tkun għalja ħafna. Għallulhom ukoll that the feasibility of a reduced tariff between 10 o'clock at night and midnight is doubtful. Ġifieri għallulhom hawnhekk li il-possibilità li traħħas it-tariffi bil-lejl bejn l-10 u nofs il-lejl hija dubjuża ħafna ma treġix. Dan jikkontrasta bil-kbir ma dak li kien imwiegħed qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet mill-Partit Nazzjonalista. F'paġna 34.58 tal-Manifest Elettorali, il-Partit Nazzjonalista wieħed li mill-bidu tas-sena d-dieħla in-night tariff se tnaqqas ir-rati preżenti bejn 7% u 26% fil-ħinijiet ta' bejn l-10 ta' bil-lejl u s-6 ta' filgħodu. Dwar din l-weda kien anke tkellem dwarha Simon Busuttil li dakinhar kien l-awtur tal-Manifest Elettorali tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll viċi kap tal-Partit Nazzjonalista fejn kien jaf li din il-proposta ma setgħetx tiġi implementata. Aħna ħriġna bi proposti tal-enerġija, proposti realistiċi, peress li nafu illi matul il-lejl żgur illi ser ikun hemm roħs ċar, għadna isma' din hija ħaġa illi hija ċerta. Tista' tħabbar illi mal-lejl inti tista' tgħaddi dan il-benefiċċju lin-nies. Fil-familja hemm min diġà minħabba il-mod ta' kif jgħix jagħmel ċertu affarijiet bil-lejl, inkluż pereżempju illi jitfal ħwejjeġ fil-washing machine. Il-Ministru Konrad Mizzi saħaq li paniku kbir u ftit wara li ħarġet il-proposta tar-ross fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma mill-Partit Laburista, il-Ministeru tal-Finanzi qabbad lil KPMG biex jeżamina l-possibilità ta' night tariffs. Qal li saru numru ta' telefonati bejn il-Ministru tal-Finanzi ta' dak iż-żmien Tonio Fenek, Richard Kakija Karwana u d-Direttur tal-KPMG. Saret telefonata bejn direttur tal-KPMG u Tonio Fenek u s-sur Kakija Karwana dak iż-żmien. U wara xartijiem biss li bdew jeżaminaw din il-proposta, huma ħabbru li se jraħħsu t-tariffi bil-lejl bejn l-10 ta' bil-lejl u s-6 ta' filgħodu. X'differenza mill-pjan tagħna li kien ilu jiġi studjat biex verament dak li nwedu jista' jitwettaq. Fl-email żvelata mill-Ministru Mizzi kien anke rakkomandat mill-esperti li l-ħin ta' bejn l-10 ta' filgħaxija u nofs il-lejl jitneħħa min-night tariff propju għaliex ma kienx possibbli li jkun hemm roħs f'dawn il-ħinijiet. Il-Ministru Mizzi kompli jgħid li dan huwa każ ċar fejn il-Partit Nazzjonalista qabel l-elezzjoni ġenerali daħqet bil-familji Maltin u Għawċin għaliex wieħed proposta li kien jaf li ma setgħetx issir. Il-Ministru Konrad Mizzi qal il-Gvern Nazzjonalista dak iż-żmien kien anke attribwixxa dan ir-roħs mal-fatt li l-interconnector kellu jkun lest fil-bidu tas-sena d-dieħla meta lanqas il-permessi ma kellhom għalih. Aktar minn hekk, il-Partit Nazzjonalista kien qed jattribwixxi dan ir-roħs għal fatt li smart meters kellhom ikunu mifruxa fid-djar kollha, meta sa Marzu kien hemm biss 44,000 smart meter attivat. Dan kollu juri biċ-ċar li l-Oppożizzjoni qatt ma kellha pjan serju għar-roħs. U appropju għalhekk li l-Gvern issa qed jistenna spjegazzjoni mingħand il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li mhux biss kiteb il-manifest elettorali tal-partit tiegħu iżda kien ukoll viċi kap ta' partit li mbotta l qudiem din il-weda
meta jaf li ma kienx possibbli. Il-Ministru Konrad Mizzi temm jgħid li huwa biss grazzi għal pjan ċar ta' dan il-Gvern li se jkun qed isir roħs fil-kontijiet ta' dawlu tal-ilma permezz tal-miżura imħabbra fil-budget.